għakum għal-program ieħor ċil lum se nitkellmu dwar il-futbol, pero mhux biss, se nintaqa' mal-goalkeeper Justin Harbin. Ekku Justin Harbin nilqak fil-programm naf li inti persuna attiva ħafna. Fale se qed tagħmel fejn tħol futbol jien bdew minn hemm. Dallu kont training ukoll ma' Bikri Kara. Ħajja ta' training normali. Parti minn hekk rigward futbol ukoll palissa dejjem bil-preparamenti ħabba l-akkademja għall-istaġuni ġdida tal-futbol biex nippruvaw nibgħatu tfal barra mixtuta. Justin, kemm ilha l-akkademja se li fetħet? Issa dija t-tielet sena. Ovvjament kellna rispons tajb ħafna. Fejn kont qed nikkalkula forsi morru plejer jew ġiex plejers fis-sena, s'issa f'sentejn batna 13-il plejer. U kif ġitek l-idea li tagħmel akkademja? Kien hemm xi ħadd li ħajrek? Ejja, kont nitkellem ma' one of my closest friends li kont nilab miegħu ma' Sheffield United Gary Speed l-lum il-ġurnata ħallina. Però l-akkademja mhux biss. L-akkademja magħmula fuq tliet stadji. L-ewwel stad kien li nibdewha u konna l-home tagħha. Li għanna, jgħarfu li għanna fi għanna training grounds tagħna, it-tieni waħda nippruvaw nitbagħtu players barra u ngħidu li aħna players tajbin Malta dik phase number 2, sa phase number 3 li qed naħdem fuqha li konna mbagħad naqdu ma' skola akkademja li tfal li morru hemmhekk bħal skola sports nazzjonali ma tkun maquda ma' klabb. U hemmhekk nistgħu nitluk ta' fid-dettall fuq ħafna affarijiet, jiġifieri bda mill-futbol teknika u anke psikoloġija tal-logħba. Justin, nina naf, kif kulħati għafim, so minti kont tilab barra minn Malta, kont teġ barra minn Malta. Tiftakar l-ewwel ġurnata li tlaqt Malta biex tmur. Kont għadni kif kell 19. Kellek 19 il-sena, kemm ilu dak? Ħafna. Mhux daqshekk. Mela ilu. Kemm ilu? Fem għandi 33, ġifieri naħseb kemm ilu, 12 years. Ħaġek. U għad il-Bulgarija waħdek? Waħdi, niftakar kien January. Kesħa kbira, nimmaġina. Xi minus 18, fil-fatt fuq l-ajruplan sibtu ċiċajta. Mela, l-Bulgarija u Air Sofia kien. U niftakar, believe it or not, bdejt nik fil-lommi. U l-ħagġa kien taw li xi wasar hemmhekk irqat li Sofia. Mbagħad il-vjaġġ kellu jkompli biex nagħmel 7 or 8 sigħat għal Varna biex immur intaqa' mat-tim eżatt. Kont kont toqgħod Varna, ma kontx toqgħod fil-kapitali. Waħdi kesħa tremenda ħadd tkellem bl-Ingliż biex u li kell tradizzjoni tagħhom ħafna jagħmlu ħafna feta cheese u jien ma ħobbux il-feta cheese allergic, alla biex nispjegalhom ma ħobbx il-feta cheese kummedja sieħa. Imma kif drajt imbagħad? Għax domna. Va drajt. Kem dom? Le, għamilt 6 xhur hemmhekk. Mhux ftit, mhux għamilt ġimgħa tiegħi. Le, mhux hekk għamilt 6 xhur u kont. Għamilt 6 xhur li kellek tagħmel għamilt 6 xhur. Mbagħad mela kelli mbagħad niffirma l-kuntratt magħhom, li mbagħad ma qablux il-klabs kemm il-klabb tiegħi l-Furjana mal-klabb ta' barra. Imma l-biċċa kien dak it-tip batqat il-lommi tibgħatli swimming suit, daw ta' diving, ġifier biex nibisha minn taħt. U l-iktar ħaġa niftakar sal-lum is-swaba ta' saqajja li dak it-tip tant kienet tkun kesħa li ma t-sapportix. Special the first 3 months were very difficult, ġifieri. Minn barra l-familja, x'kont timmissja l-iktar minn Malta? Kollu xu, simpatija, bir-rispett kollu. Tipatki huma? Le, għandhom l-affarijiet ċari. Għandi bil-Bulgari għadhom saġunat għallum, bil-tiegħi. Il-kultura tagħhom però differenti kompletament minn tagħna f'dak it-tip li aħna qasbis nafu x'inhuma ġipsis. Dawn il-pajjiż mimlin bil-ġipsis u tipo meta mort noqgħod hemm kont noqgħod wieħed minn dawk il-flettijiet dawk il-kbar li isfel kienu kollhom nisa ta' fenti ta' li jkunu iktar hekk kummerċjali sabu kelma. Kelma kummerċjali, mhux il-kelma propja, iktar mużika kummerċjali, imma fimnik naħseb. U ovvjament l-approċċ tagħhom tibża ma tafsa jiġri minnek. Kont kesħa ġifier qed ngħidu dak il-moment sib ta' x'imbagħad meta ovvjament I got to know the country, għandhom postijiet biħdaqs Malta ġifieri. Bellezza. Però kienet diffiċli anke ħabba l-lingwa anke fuq it-television, kienu iktar Bulgaru bis-Serb u anke xi Ġermaniż, ġifieri ħlif CNN u Cartoon Network ma kienx ikun hemm bl-Ingliż, ġifieri dak it-tip. Imma ta' fint kelli webbis ras fuq xi ħaġa lu l-emmen li ġonta tal-lum għajnitni dik li ma riċċilhom mi jgħu mistrieti law. Għalfejn. Għax imbagħad ma slieti lu kont saħħosni iktar guilty.
u għattilom biex ma jitilawx. Dak iż-żmien laqas biss mobile ma kelli, ġifieri kont inċempilhom speċi jarrajt darba fil-ġimgħa ma rridx inkun wis fehmt kont lesta change u fil-fatt dik il-move l-ewlieħda kienet il-move li għajnitni biex imbagħad għamilt karriera barra minn Malta. Tajb imbagħad ovvjament mort diversi postijiet, fejn mort iktar? Mbagħad Franza, Belgium, mbagħad Ateni, mbagħad l-Ingilterra, mbagħad Budapest. Sal-Malta issa? Jew x'inhu hemm xi pjan? Jew ma stax tgħid? Le mhux ma stax tgħid. I mean l-immurna ġo barra hija tibqa' dejjem ħolma. Ovvjament issa tiffeċċa realtà, tipo hemm ħafna competition barra, kemm tkun iktar move ta' 33. Biex tmur barra kienet iktar iktar diffiċli minn dak li 22 pereżempju diffiċli iktar. Justin, kif kulħadd jaf, is-support iżhom importanti ħafna fejn jidħol l-logħba tal-futbol kemm Malta, sena wkoll rajna l-World Cup. Xi ħaġa li ddejqek fis-supporters Maltin? Jien naħseb ma nibdixx. Fem mhux iddejjani dik kollhom kien issiba. Supporter huwa passionate. Ġifiri qed iħallas il-flus biex imur il-ground, ikollu high expectations, speċi da kulħadd wara ġunat tax-xogħol. Jew ġimgħa xogħol imbagħad imur il-ground u skont ir-riżultat għandhom ġimgħa jitkellmu fuq il-logħba normali. Però minħa tal-players, kemm nittintieb biki kara naħseb qed nistgħu nitkellem fil-players kollha Maltin. Kien hemm ħafna affarijiet li mhux kollox jitfgħu fil-borma, supporters, tipo jien żgur naf li hemm players hemm barra ġieli jilabu injured, ġieli jilabu jkun ilhom ma jitħarsu xhur kbar, ġifier qed ngħidu 7-8 weeks. Ovvjament ikollhom problemi tad-dar u jippruvaw jiżvogaw ir-rabja tagħhom fil-logħba tal-futbol biex jagħmlu l-aħjar li jistgħu. Unfortunately mhux dejjem tirnexxi, tipo ħaġa mhux bħal matematik sam 1 plus 1 suppost jiġi 2. Il-futbol ħadd ma jista' jiġri. Dik hija l-logħba sabiħa tal-futbol. Mbagħad naġinajdek min ħadd jien biex ngħid is-supporter kif għandu jagħmel ġurqat l-libertà tiegħu ġifieri anke jien naf ġifieri meta jgħiruni il-ground u naf li x'in jarawni barra jkellmu normal meta dak il-ħin. Anzi, toħob pjaċir ġieli grawt sieħ kun hemm 22 players, a parte refresh da kulħadd jgħidu. Ħażin jagħmlu, eh? Leva, mi 22 players, naħseb fit top 3 dejjem qed nistgħu, ma fxema, I don't mind that anzi nieħu peċira x'najt ejja, jafu li qed nilgħab għal. Just il-footballers ġeneralment il-maġġoranza tagħhom ikollhom ħafna fans li jkunu ħafna tfajliet li forsi biex daqs ikun jismu fil-futbol, però xorta imorru l-ground minħabba biex jaraw il-players. Għandek ħafna fans? Ħafna fans lesa, Mux sen saqsik kemm, m'għandek żgur. Żgur, ovvja, tibda tgħod l-ommi, il-nanti, jtsija mal. Ej, jista' mhux tal-familja tnajdlek. Ole, ufemu, daw ikun hemm għandu simpatija li ċertu players u hekk. Ġieli kellek xi stalker hekk? Le, kun hemm fil-fatt pereżempju. Iva jew le? Iva, kien hemm, ma mistoqgħu, ma kun supporters, I don't mind. Supporters stalkers. Ujja, lemma. Substalkers. Ujja, ġaġek. Dulomek. Training, il-bicċa, I mean, sa kem, t-prova tkun najs, so they don't cross any lines, it's okay. U dik ġaġi sabiħa tal-ħajja, u nasib, tuħub, naġnajlek, jek nasib nimxi sodarjali, għaw il-belt, nasib biex nasal minn uddim sa wara, nasib għandu nofsi għardin kallem il-kwata, ma dakka rotru minni. Meta kont il-Bulgarija, ġili, specialment fil-bidu, Janka Franza, sa kem id-drogin il-qasat me kalkulak, taf kif just a normal number. Għadda me ta' nti jġinni si kem, mok, mux ma toħux tiħu pjaċiru, kollo, xe mumbad kultant it become too much, dik il-ħaj. Dejjem bil-moderazzjoni. Justin, aħna l-mistinna kollha nsaqżhom il-GPT, il-Guilty Pleasure Track, u ninsab ċert li anki Justin Haber għandu il-GPT li hija. Li hija Kilderland, xi ħaġa diska tal-aħħar, inħobba ħafna favorit. Isimha? Klingante? Klingante. Vera tkomplikat, vera. Isimha tantx ma Klingante. Kienu Malta da s-sa. Ija, eżatt. Ma kontx mort, ma kienu Malta. U ma di inqra komplikata, għax hija kanzett li toġbok, però. Ma naħmilix ħabba għalik. Għalfej. Kienet ħaġa fiż minn ta' ma tkun qed niġirdu għalik.
ovvjament. Sen ovvjament kif naf. Neħ fl-aħħar ġurnata wara staġun seħ l-ewwel u ħajma semmuġ għara x'naħseb naġa' qambad il-bik. Tien ma kontx se ngħidlek xejn fuq il-lik, imma l-kanzunetta nsemmuha nisma' biċċa minnha nistgħu. Mela, tista' nkellmek seħħilek iktar. Mela Justin, misent kelmu ktar fuq dik il-track, għal ma f'sakrux fuq il-lig ta' din is-sena, però nafli inti wkoll għandek tifel, għandu sena, u xejk, x'ismu? Kai, l-ovvjament il-mem ta' qalbi. Kif inbidlet ħajtek mindu Justin sar papa? Inbidlet ħafna aktar responsabilta. Tipo responsabilta mhux għax qabel ma kellix sa, ma tipo. X'pek? ċajdu l-ek n-nizek? Ija, ħafna, ħafna, u jina speċi kurħat ċajdu s-sogowler iħor u jek jemin. Inti ħat i-puxjaħ biex ikun futboller, jow ħat xalik fil-liberta ma nafxi jindi. Ixtija, ovvjament l-sport. Ħat ek jajta, ma mbaħt, minn taħt kolla jiprofaw. Le, vera, vera, fair enough. Ma li għat nitalem pals li, ovvjament, għat nikberu għat n-naħarz li rħajja motiħor kif kun t-naħarz mta kun zaħir. Jina, naħaddim ukoll għandi l-biznis tiegħi, tipo l-sports laqas temmen kemm jalmek tkun disciplinat f'ċertu ways. Jiġifieri dik li nixtieq tifhem up to him li jagħmel li jrid f'ħajtu. Ovvjament nixtieq ikun fl-sports sa jkun x'tennis, basketball, football, whatever. U tippreferi football. Ovvio. Ma mhux goaler, hija striker, biex ma jkollux problemi. Il-goaler diktar jkollhom problemi, jo? Ċajta taqla gowl. Għax iż it-tort tiegħek dejjem ikun. Ġili anka ma taqlax gowl tortijak u gowl. Isma, tista' timmaġina m'għax kien għaddej minn moħħ il-goalkeeper tal-Brażil din is-sena waqt il-logħba kontra l-Ġermanja fejn qalgħu seba'. I mean, xi ħaġa kbira għax dan ngħidu l-Brażil. Rajta dik il-logħba? Mhux xi ħaġa. Bdejt immaġina li għax inti gowler ukoll. Bdejt immaġina li għaddej minn moħħ. Laj daqshekk ta' ġbir, allura ma semmux. Le ma. Ovvjament iħossok helpless, iħossok helpless. Daqna ġinaj. World Cup ukoll kienet xi ħaġa kbira, d-dinja kollha tħares. Pajjiżhom jiġifieri. Allura kull gowler li hu fid-dinja dejjem ikollu dak tip ta' pressure. Ma mbagħad dik id-differenza bej gowlers average u goalers li jammu dak il-step iktar u d-dim ta' jissemmew, għax dajem jiprofaw jammu n-azbali. Gowler mux kem jġib save, ma fer, n-azbali ta' n-azbali. Jibiri, that's it, dajem, daġi mbata kun goal, tajjeb, ċab ċab l-testa. Dajem t-fat n-qas l-azbali. Justin, jina fadda li ħafna iktar mistoqsijiet, imma jina najt, inti tajt ħafna għadda l-ħin, ġifiri tar. Grazzi ħafna, Justin Habert, għalli kont manu għat il-program ċil il-lum, nargħalek ħafna affarijiet sbieħ għall-istaġun li ġej. U jina nixtieq ningrazzjakom ħafna tal-li għal-darbohra segħejtu l-program ċil, ningrazzja wkoll l-Excelsior Hotel tal-li għal-darbohra l-għawna hawnhekk. Narakom darbohra. Ciao! Chill jishtiq jirringrazzja lil Hair Design, Zara u Ayur Veda.